Biex tkompli ssaħħaħ l-enfasi fuq produzzjoni ta' mediċini ta' kwalità għolja, issa anke fuq prodotti tal-kannabis mediċinali, l-Awtorità tal-Mediċini qed taħdem biex tinfetaħ Akkademja tax-Xjenzi Regolatorji. Akkademja li għandha titwaqqaf ma' għadd ta' entitajiet u xogħol tagħha jkun li tiżgura l-aqwa edukazzjoni, taħriġ u prattiċi għal professjonisti Maltin f'dan il-qasam. Sostna dan iċ-Chairman tal-Awtorità tal-Mediċini, il-Professur Anthony Serracino-Nglot, f'konferenza fil-Malta Life Sciences Park għal professjonisti Maltin u internazzjonali fil-qasam tax-xjenzi regolatorji. B'mod xjentifiku li tilħaq il-kulħadd il-bżonnijiet kollha li hawn mhux ta' Malta biss, ma anke l-bżonnijiet li hawn fl-Ewropa u anke fl-att internazzjonali u li din l-akkademja tkun aħna se nsejħula people-centered. Jiġifieri iċċentralizzata fuq il-bżonnijiet tal-pazjent, fuq il-bżonnijiet tal-pubbliku. Il-Professur Serracino-Nglot sostna li fl-aħħar snin Malta wettqet xogħol siewi ħafna dwar il-kwalità tal-prodotti mediċinali u trid issaħħaħ din il-ħidma għal prodotti tal-kannabis mediċinali li se jkunu prodotti f'pajjiżna b'dik imsejħa Good Manufacturing Practice jew GMP. Dan hekk kif għadd ta' prodotti fis-suq huma meqjusa mhux ta' kwalità għolja biżżejjed jew l-effetti sekondarji tagħhom ma jkunux ċari. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista laqa l-għadd ta' professjonisti barranin li attendew għal din il-konferenza ta' jumejn, fosthom spiżjara, konsulenti u professjonisti oħra minn Malta, Spanja, ir-Renju Unit, l-Slovenja, l-Iżvizzera, l-Iżrael, il-Kanada, l-Istati Uniti u l-Kolombja. Huwa innota l-enfasi internazzjonali li qed issir biex il-ħidma medika u mediċinali tpoġġi lill-pazjent iktar fiċ-ċentru tagħha. Xi ħaġa li l-Awtorità tal-Mediċini iżżomm bħala prijorità fix-xogħol tagħha ta' taħriġ, spezzjonar u regolamentazzjoni. Dan bl-ogħla livell possibbli ta' mediċini f'dan il-każ fil-qasam tal-kannabis mediċinali biex ikunu indirizzati d-dubji ta' dawk xettiċi dwar din il-mediċina u biex il-ħajja tal-pazjenti tittejjeb b'mediċini effettivi u ta' kwalità għolja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.